Raimondo, ti passeggia se staras et abbadni attack nervios. L'iktar ħaġa li qed tinkwetani li dejjem dawk issew x'ta futijiet u se jqogħdu hawn miegħi. Isma, jien skantajtni ta' meta qed li għandek min jiġi minnek il-Kanada, jien ngħid li naħdem miegħek da' snin kollha sur Raimondo u qatt ma naf li qed li għandek familjari il-Kanada. Daw it-tfal toqti għadelina ilhom li marru l-Kanada 16-il sena ilhom. Dak ismillaw, ma qatt ma reġgħu ġewlew, issa waħlu frashom iridu jiġu għall-holiday hawnhekk u talbitni jekk inżommhom se nidel għalew. U le m'għandikx għalfejn tinkwieta sur Raimondo, iqa' faras, qabbad eċitament lili issa. Ara, tinkwetax għaw jien, tajjeb jien nista' ngħidek kont tikdaqatik u m'hawnx ma jsi wkoll u ndri, wieħed jagħmilek ix-xogħol tad-dar u l-oħor it-tisjir u le għalfejn se tinkwieta. Kosu, ġaħaddu, siċċu minn dumiet il-surġan nikol, għallaj tiħi glorja tal-ġenna, u ħanajn il-ta, meta tlab tillindri u ma jisibix iġuħad mu mija waċċettaw, meħa pieċiħi. Ħanajd li ta, ma jisib kontent u l-laħwa, dejjem ek jajdli, għal-menu, il-sur Raimondo, nifmu mill-ewel u jifimni mill-ewel, mux pal ma kien il-surġan nikol, ma qas kien jisma wahda, għallaj tiħi glorja tal-ġenna, miskin. Etin semmun ma jisibundri, dak fejba għawil. Iktar mettilhom biex jiġu ħmieni, iktar għalhom ma ġew. Intri ma nafx fejn sur Raimondo hija ma jsir ikellu qadja żgħira Marja minnha mhux se jdum ta. U x'kien ġejjin minnek u tiegħi? L-ħabta tal-10 għandhom ikunu għad. L-10 dal-waqt l-10 u biex ġejjin bit-taksi jafu fejn. Le mhux bit-taksi, imbattennina u l-Wiġi morru għalihom jekkol. Jiġu bit-taksi. Imorru għalihom huma bil-karozza tagħhom. Kiet il-Wiġi biex jitawwa naqra lejn, dawwarhom xi posti storiċi. Għalkemm ħanejdek, Sużanna, ta' ma nafx interess għandhom dal soft filed f'interess storiku ta' għandhom, ma' sabbaħħom iktar bandhom. Isma' hija, sur Raimondo, ħanejdlek, daw mhux ġejjin xi soft filed diskli u. Skużani, ta' qed ngħidlek hekk naf li jiġu minnek, imma fil-każ lil majsi inżommu miegħi u ma nħallex waħdu magħhom ta' le. Issa naraw, issa naraw, ma niffaxxawx qabel ma naqsmuha, Sużanna hija. Bontu sur Raimondo! Bontu xmien ma ħanna. Ma saltendri! Aw staċċaj ta' kmini, il-magna ta' sra sur Raimondo! Iktar metlek biex tiġi kmini, saċċaj tendri! Ma waslu, su! Rjomli, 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 rjomli! Għadhom ma waslux, imma jattix li meta jaslu, jikont me kollox lejn. Saw kollu jom fejdi sur mundu, anzi meta jaslu edilom, ikollom zun xi ħaġa, kemm jgħidu l-indri u naqdihom bħal ma ngħidu aħna tal-università, from tops to bottle. Iva, proset indri, hekk staqtek jien. U ħanejdlek hekk jista' jkun li l-majs itħalleħ xi mur ħdejhom u hekk jista' jkun ukoll il-kamra tagħhom naddafa inti taħal li majs żgur ma jmurx fejn daw iż-żewġ tfajlin. Skużu għadha sur mundu. Inti taf fejn uxogħol Sużan, hi. Bejna issa tfajliet ħantihom daqqatit tas-sentihom daqqatit. Għax nisa. Imma tippretendix li l-majs se joqgħod li gallarija ma jagħmel xejn u fid-daf dak il-każ itfgħu ġo bozza tax kull waħda. U le Andri. Jiena mhux hekk irid tinfisser, imma ma tafx inti majsi, majsi issa miżżewweġ kif ngħidu rabtu lul kitla. Jien. U inti bandera bajda x'ġuvni hu. Sentu mhux baxtu fil-fogħol mhux għajan naraw x'għandna x'nagħmlu. Għax tgħid qalbi majsi ma rridx il-bozza ta'. Isma, toqgħod fejn kontra majsi ta' u ħallih toqgħod qabdu ħafna xogħol ta' għax qed naraħ se llura. U veru mal-lur u qatalur. Għatalura, ta' mi minn dużor xri lek fajtu wara l-muntati. Ta' falger fu rivers, ta' hellu fu rivers u l-mundu. U għatalura, mbir kassa fjenza l-mura. Għanna nam xanna xnamlu, għajja. Majsi għadu maġiġa. Bonġu għal kullħati. Bonġu maħs. Bonġu għali, kemmi. Għaj tal-bozza l-o. Bozza. Mela nqatacċi bozza. Majs. Ma nux bija jie. Majs. Da' qed jiċċajta ġifier qed jiġbidlek saqaj. Le, ġifieri biċċajt li qed jgħidlek. Isma' sabiħ, hemmhekk kien idejt. Ejwa kellex irranġa Sużanna. Jaqbillek tirranġa majs, ta? Aġġi żewġ fajliet kif ngħidlek jien aħdi x-xemx. Wara li. Ara se ngħidlek majs, ara, quddim taħt ngħid. Sewwa, ara ma nkunx naf li ħadd xi konfidenza ma' xi waħda minnhom għax bikbira nagħmilha jien ta'. Le, sara flosek Sużanna, fuq ismi rasis li ma nieħux konfidenza ma' waħda minnhom, jew ma tnejn, jew xejn. Hekk jiex. Ranġa majs, għax ħelwi majs ħodnejx.
Mela la ħilwini ktar inżomm id-distanza, għax it-tabib si bleda xejta t-sukkur fil-punta tal-sieni. Biss, ma jgħanna se noqogħdu faċċu fil-foj, mhux aħ jgħanna raw x'għandnax nagħmlu! Ivi Dara, Sur Raimondo, jien għandi bżonn imur nixtri xi affarijiet mhux se ndum ta' mala jnerġa' lura. Isma' Andrija, ndi bżonn xi ħaġa tal-laħam għall-kuċina għax hina sejra għan tal-laħam. Bolo moħħi ħsibtu xi laħtob li jew issa bla ma tafi, fek la ma nkunx nafsu. Insomma jew jekin qala li xi ħaġa nkun riċċi koxxa mhux malajt mod jixtrienti. Jew nibatel dak li maxxa xarba. Ara mellu mill-emma li ċċiri u teftaħin. Ftakru li ċejjin il-napotijiet. Aħna ċerka ftakru. Ara minnkom iwaqqal u ċċilant, għax ħasin ikun għalikom. Ok. U għatawa li tabkej. U għara bintu għamur imbittej. Isma zumbu l-bilħa. Għax ċempe xaħat, ma nafmin kif biex għamillu xi riklam. Toħoċ fastidju, imma naħseb lilek ugħla mhux lili. Oromo. Għax inti m'intix taqgħod qudiem in-niesek? Ara ma nibdawx minn fil-ħodu għaddi ma ħadx il-kalma mtata fil-ħodu majs. Għax inti ħel ma' rasi. U mela lura nista' nserraħ rosi m'għandix problema. Jiġifieri. Għax biex teħel ma' rosek, l-ewwel irid ikilek ros, għandi ebla ros indri. Irtira ma l-ħuqdi fil-parlament, jew. Għadlek majs. Irtira ta' xna mill-lagu. Xta' għamil id-dri. Xut minn dak li għatu ta' s-soltu. Ta' fitbol? Wieħed ta' Ronaldinho. U ta' xin ċaqlaq l-eku. Xin ċaqlaq id-dri. Kaxxa ta' riproduzzjoni tal-laħħi l-mġiex metri l-fuq nħabba tilek ma' krizmek majs. ċet ħares majs. Fejn qiegħda l-kaxxa l-ura dri? Ma ħadtu. Il-kaxxa. Il-workshop. Fil-workshop, xammur fil-fil. Fil-workshop. Mux fil-workshop. L-infermerita, Max. Ma feb, ċendri. Inti għaxej mur ta' kane u jom ma mur xta. Għazgħun li murna ta' kandja. Xta. Dak, ta' għabel iżwit. Provo mżum kol. Ma jom kalma, ndri, kalma. Isaqat ma għiexie. Da' sir, għalet, mu. Mu. Mu għan idħol fil-ċina, dabbar, mur dabbar rasik, mu. Mux id-dek, ndri, to, għax tofx etnejt etna rogi mħawat, il-fere ta' firu t-offendi għalek ħattarik. Tax t-offendi, ma jgħak għalak għajdeja. L-ewwel round. Għall-aħħar skinna qed niġġieldu boxi għax li kuti ġagħmel nikafilji. X'is kemm qed insewwa kien kif sirna fi żminijiet tal-lum għax tħallna fl-Ewropa. Kemm ħores tieħu qabad it-tieni. Għalli mi teġu turisti jisibu għafriska. Għaxaw xansiru jisna lukandis, taw kien, hej. Kem merdu xin xabtuwa ma wistin zara, duk li għandu l-lukanda fajn it-tuffiħa, fejn jisiru l-laqutta xoki. Mux li għakse, jisna ġejn il-kanadizi, ok? Għara ħna laqqas bil-multi ħasin ma niftemu bejnietna, għaxsef għara bil-kanadizi.
O jene mormin taħto, għax jindrema jistu xjarruni pinġut. U Susanna ma tiddi xoħores leje. Le, le, idin seħu, kella. Il-bomben jibata tajba tajt l-qalbi jista ġejtin round. Maħsa taħarfa, netħajtas la kaħbejma. U għaw xem nefaxti, tħallina ħan aħsen laħtar, zawat jaslu. Taħli, taħli, etna juhu! Oh, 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 ma tafdan, ma tafdan, ix li ta' ma tafdan, ix li ma jajnek mux ma tafdan, sol, sol, sol ara vera mu ah, buntun, u buntun il-tarun jastellar u taffi ix li xa xa mati ġutun isti se Or kif taħx tafna mill-legu? Intik wahda tajba jaħsbuk, jaħsbuk, li jattakaw tal-Al-Qaida jilek, bil taħti lejja taħddi. Sanajt li kien mitwadda bal-bajda, etħan il-ġawax taħba d-dulmu. Din la stanaqsama fuq rusik. Umbat jisħu għal-kursa tal-golf, etħan il-ġawax. Isbaħom majs, isbaħom iċeċku majs. Irkub teħ, isbaħom iċeċku majs. Weru irdu. Umbu, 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 Tempo kux mi għax tħalli nidri l-bisoni għad d-barmi. Xtame! Għet li ftist fedoni xax l-bisoni, kendri! Ma jimmi nix ruġab tħalli nkwi, għale! Ima mirru ġawa għabu, għale! Li għandak id-daffas, daffas u stisċa, ma! Mamma, Għara xa nafzakom. Għara xa nafzakom. Ok, għara lajkun għaw n-nepotijiet, n-taħħorġu n-iġta mażetta, għax ħasilu għana likom. Ma rridhom xe morru ta' rujietu li ma għajtom xkif soppost. Sorraj. Dok il-dritti tejta, xo fil-ċina, u għit jem la n-nizetta. Issa, bezzajde, mur fil-ċina, u preparat sajjar. Għajjar, sajjar għad binja minnis. Minjom bin kassa pjenza minnis? Tminja! Ma jaxen il-ministri kolla il-għu! Minsan minak il-ministri, tminja, tajkrim! Mu jisan baxa bil-ministri, ma nusbka bil-ħalijik l-għoru. Minna tinsan bil-ministri? Tminja, t-tajlek minu ma tminja? Għana tlieta! Għana tlieta! U l-mal għata da, Susanna! Ma dibtika l-għoru, s-sottu dik li jikun fada l-għu, ma nsomma, namlu għal, ma namlu. Eħe, essa ġejn il-nepotijiet! Eħ, bawdej, majs. Maħraġu wieħed ma daħ. Wieħed fadal? Wieħed ħamsa u sitta. Sitta. U nina u wieġi sejna lihom, ma jkun huwaw. Okol, għara ġibx il-magri t-teċer il-Mussolini. Iġġi pamenni l-għu. Samu, għalla kemmenni rriti ġi. Mo, mo, mo. Mo, spojtso. Għoddi. Eja. Ok. Ifimni naqra. Femte. Indri, dalla xart il-insomma, indri, xoħlu fekċina. Ok. Issa, dalla xart il-miġajin. Inti jkollok x'taqsam mat-tfajliet. X'nagħmel? Tagħmel xejn ta' bħala mingħajr. Kull marra jidher tagħmel huwa li tnaqfilhom, taħsilhom, dejjem il-kamra qed nitkellmu. Tara xejn kollhom bżonn. Kollox b'edukazzjoni majs. Okej, sur Raymond. Imma għandna l-ewwel intob. Daqshekk x'ġara Marx. Għax Susanna laqqas biss tridni il-ħores dejjem, aħseb u ara. Ikki li staqsam maħħem? Issa, Susanna, infem ma kollo xin majs. Ok. Imma xorta nattin intom, ta' Raymond? Għax jem bil-multi best nuf li tħaddet ħazin. Daw li ġejjem il-Kanada, jufu xi kelma bil-multi? Xkun jafu bil-Malti, jekk kienu ma' Malti, tajba di. Ta' tibtu ma' majs. Ma' marru l-Kanada, meta kellhom minn snin kienu għadhom tfal. Jafu bil-Malti. Ok. Isma' l-aħħar ħaġa, nixtieqek ma' l-mut bidden naqra tilbes naqra politi nitfajlet. Ma' jekk ma nix politi nsuf. Ifimni, mhux għax mhux politi, ma' nixtieqek kun. ċaħġa ħiħal. Erek, emma jenaw ta' fuq jisenduq, emma għandi xejmi jajto. Issa tiġi Susanna ma rettix tri, emmurru l-mizzanin,
ونلبس اللبسة اللي نخرج بيا في الفستة تا سان بازيليو. لا لا سهل من سان بازيليو ماي هذا وقت يكون هو ممس مين طبعا بدأ شيء نوع لا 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 أصلا إيه يا ماي شايف انت متلا في الكاميرا تيهي افتح الغوادالوبا اي لول بيبا لول بيبا سيب قال سيت أميس من تيهي متى ياك وين ماميس وليتا مور البسة موتو في ويا نلبسة في ويشتيها اي بي أمس خيجو إن بوتيت يحسبوني إن السرّي موضو يبدأ يأتوا لي خايم كل يا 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 أنا حتى خير المخ والبارمي والنطفو في بالا والكتب والبيبا مايس أنا لا بيبا قلدي شو تشيلا ما لا لا والبيبا سرّي موضو خالي فيدي ولا شميتني أنسا مو لا والبيبا في الغوارداروبا لا والبيبا في الغوارداروبا خلي فيك تصمم ضهي انا راني قبل شوي تشيلا داوتني سلا يجي من فوتيت يقول لك والله ايش ليش انا افتهم انا موس قول نرى فامين دا تل ومتاكد انه هذا ميك زهر 8 سنين يا اسرى اليوم صاروا شبيت موس قول نرى فام اي مي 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 نافله واحده كنت يسمع صوف هي ولو حراس تيسي ماشتي واحده عدلينا كتبت لي ماما كتبت لي شي سيمم قول له في الميموريا ما احنا واصلوا اندري ماي سي واصلوا ماي سي اندري واحد ما يسمعني شو الناس السفتو اللي سبوست شو قدام Ashrat, arasu ichi. Akli, batit li ne yadu.
Kun sanejdek, dik batetek iġibidrik. Minu, minu, ta' għalli fidejja. Fidejdek. Sorry, ta' would you like something to drink? Yes, please, some lemonade. For me, just the same, thanks. Lemonade man miex, hi. Dr. Pepper kelli nixte, si, dom, ġej, bisib, tu tam għalda. Edix, etħawot, jgħaz. Tnejn lemonade rridu. Luminate. Lumi. Lemonade. Lumi. Lumi. Yes, the luminate. Enti xtiju għalla, għalla. Ta' xej whisky. Enti luminate. Whisky lemonade. Whisky għalija u kol. Whisky għalija. Yes. I go and squeeze her with the lemonade. Squeeze her with the lemonade. In the hands, in the lemon, in the squeezer. Yes. Squeeze. Squeak! Oh, squeeze, squeeze, bottle! Yes! I am naked in the lemonade! Mela ndobu ġeħta zaq bil-lumi, naħro? Uħr, ejja, uħr, indri! Looks, little sis. You have the mimi, mimi in the stomach. The stomach's upside downstairs in the mix. Yeah? Yes. Yes. Sanġi bil-kom barni l-uko, yes. Isba surmundu, etna ettarak tal-experience. Imxja sal l-lubi għala naqra. Skuza għun, ġa. Nice guy, Andrew, isn't he? Oh, Andrew. Oh, majsi, majsi. Fesċa fil-baqa daq majsi. Massi, who is Massi? Majsi, majsi. Isem jħorad Thomas. Oh, Thomas, yeah. Ma' għan jħorad majsi. Who's Thomas? Let me tell you, Thomas is a cleaner. He's a handyman. You know, he's a seftur with Uncle Ray. Yes, yes. Għalfej, baħ nafli tal-għajtu fuq. Sara jmordu! Ej, Sara, xid il-lekulejt! Ej, Sara, kif nidher Sara jmordu? Tajjeb għal-qoddim il-nis? Tajjeb, tajjeb, ximma doffi l-pistem. Thomas, waqat il-werqa. Għala, mux mill-ewwel bieba ta' gwarda ruba. Imma minn, tejlix taħt l-ewwel bieba ta' naħat l-oħra ta' t-tiqa? Mux dik l-ewwel bieba ta' naħat t-tiqa? Ta' naħat għal-bieb. U biex inajdek ħassejtu jisu ħajżum li daqxajn nefstu għalzi. Isma, waslu. Ara, eti, jgħus, ġibru ħek sol. Ej, bo, sew, sew. Ippro farran ġan naqla. Ej, bo, toġt baba, sax nitara, sorra, sorra jmundu. Nipprezenta, kolla pedukazzjoni majs. Ej, waħalli fejdi. Oh, yes. Għax, siħ bek ta' għabedġa għana wicċelad. Ej, waħalli ġburu lek, tri? Għana, majs. Stacy u Sofi. Stenna, surra jmont. Mela Sufi, ġiebet il-ġeru tal-pudil maħħa, jew ma rix Sufi jġri ma kullim kien jintor. Mollem, ġeru, ġeru, ta' kisimma, ma' rekk, ti ta' semmek. Sufi. L-axwa kien jisimma. Ikra. Ej! Ma' jisri. Pleased to meet you. Hello, Thomas, pleased to meet you. L-axwa, sorra jmont, smajtim. Kemmu ma' mġawħin, għalu li eat you. Dix bil-ħmerijiet, naf għalu li. Għandhom pjaċir. Ej, fissir, mela. Happy Christmas, hi. U happy Easter, bil-bajt u l-figulli. Maċ, għaw, muna t-taqqati t-lindri, ħagġi fi xob. Mu. Sor Raimundu, mux aħjur ma trassax il-pulf li mannur, għaxa kist l-splużjoni l-lum, t-instamu mil-Kanada. Xinti tħawat, maċ, x-splużjoni li? Għaxa għandek kuntu f-senjuranin, nifħalissa jen, u Andri, mux idin sew, u jek nars u lejxu xin, namlu xort sirkil. Come and sit near me, Thomas. Ma raġi xaħati, xorsu Raimund, mux daw bħedġew. No, you, Thomas, come and sit near me. Jien? Yes. Mela, mux jek nib għawtejt, xati ġi Susanna, s-sibni bil-qidem, xdej Sofija, u bat nġjar minn tumbus. Majs, xed ħawad, majs. Kiet ħawad surwiċ ma jintu ma tmux il-qiddis, ma tisimawx l-Evangelju, għallek ċuru tont, tumus rubajnejħ, u daħħal sebew ġattuqob, u wemmen. U jek tiġi Susanna, u s-sibni bil-qidax dej Sofija, għajjem u rugun, jitħallaf ma tsunami, jaddi minn fuq ek jurdmok, waqqas tinduna beħ. What's all drinks here? Kien don't. Mela, u jek jintu għan, ma t-tlekta, għamħa. Is-iħu laġaw id-nizju għadu għamma fuq u... Tota s-sur Raimundu? Ejwa, is-iħu l-għin. Yes! Please make this space, yes. Min ex... Għaj, s-sur Raimundu, iġlo? Dilluminate, zitlu l-il-maġi biex biex għuna. This for you. This for you. Il-raġa s-sur Riċa. Yeah. Wait the minute.
Ashwell, you know, Nasa, that it's little chan. You like, yes, me clean the hands. You know, like I drink. No good with the hands, no good, this rope. Yes, so on this, on the, on the, on the, on the, Imma ħna m'għandux kostjum? Le ara, no problem. Issa wara li kien immorru għandha l-kostumi u nikru kostum kull wieħed, tajjeb. Okay, thanks. Issa taraw kemm tieħdu pjaċir tisknu tixorbu, jiena Luigi kważi kull sena mmorru. Yes, imma biex joħdu pjaċir iktar qed joħdu l-majsi magħhom, ħajqod jixkana l-awwul il-mudex kemm jistgħu. Andrej, ma mhux nisfeta f'għaliex, eh? Ma mhux nisfa għax m'għandix prozuntus, għax ma nħebx niddefess fejn ma jasaniex, għalek, għalek, ma mhux idritom. Sur Raimondo, skużawni ta', imma mhux aħjar nirun għall-kamra tagħhom forsi li du jistriħu naqra qabel li kien. Iva, ma għalax għandhom sam. Yes, aħjar għax issa we're very tired. Ta', ma' dai. Bid-dobla rukana bil-karotta. Eh, ta' you puncher! You had the puncher! No one is Joe! You puncher! He's Stephanie. Yes. He's Stephanie, me di Jack. Yes? Etħawa tindri. Għax dik mux Stephanie jisema għallek, wahda jisema Station, u l-oħra Sufi. Nafxin jis Stephanie kollok wahda zejn, ma' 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 And if possible, the Kunis that you shower. But tired, yo. For shower, I'm asking you to come somewhere to wash up. Tired, I'm for you down. No, Masha Allah, Mais. Hey, but you're not shower. But I'm going to have to wash it every day, yo. I'm going to have to wash it in the bagali and moza to Oxford. Yeah, come on. Nizzle on the zip. All Bye. Yes, bye. See you soon. And so, but I need to check again soon. Laqqas fil-randarmi disum! Aħseb onissa, għandi ċanga d-durma saħja d-mundu. Skuż, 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 ħaniħu treħi. Mela maġ biex. Għani għamil kamra maġ. Oh, yes, yes. Ta' minn jahli. Kam, hej, kam. Għalli bidi. The room! In the app, hey, in the app. Go! Pass! Wara pass! Wara pass! Għaw sejri dretta xin kella ma taslu għart. Go, hey, go. Isma, Sur Raimondo, tiċnit la naqra jina maħħom forsi għandhom zon daqqatit. Raħja, raħja, bħala, ma maħla. Iva, nina, għara, jirħal u tistendi għawek kif tlest imorru, ta' jirħal. Le, nodmorru, ok, le. Ġaw sajt il-ndri. Issa, għodu għaw u kollu maħna. Grazzi, mela, Sur Raimondo. Grazzi, għamu sentu, grazzi, Ma. Xie, jaffi qed-tamel hemm dik fidej u dik xfarasej? Mhux ħammur inti hemm xawer? Xikun tlejlek xi tihom xawer? Ma dak il-bagalju tellaħħom l omejja hej! Tal-bagalji, ara x'inhu? Setlaw taqlaw waħda kull wieħed maħħemtu ma kienu se jinfatqhom daqshekk! Ġiex tibtejjex dawn kien! Hemm tal-bagalji! Akkwistajt hemm tal-kanna dawn kien! Ara tmhux taħdem xulukanda majs hej! Perfetto. Mo sfuga talla le bagagli. Ma da mo staqom kol. O santa la chemie. Ma la ienia. Ma la acceptoni ta salt fishte ile o sa fuori da. Eh ya mais. Ana da kan santa la chemie la salt. O santa la chemie talla. Ma ya. Santa la salt wichari ma tanch deflaqto a tahter kubra. Ehno. Ma ma servir le santa dare fuori sto. Ma ya. Ma ya. Ta mentre puoi ha tu oggi o sai ero. Scord. Questo Franco al flow. Ejja, nifranka l-eksa għal. Wahda dinnaħa. Il-bni! Tiex ġibu fejja, xafu ġibu nofsi l-Kanada, jew kam jitqilħa. U l-ohra dinnaħa l-ohra. Il-lohujta! Akku stajt kem, eh? Stenna xfadar, ma jistab. Xfadar, ma li l-istat tal-lizja, xafu li jittabu kem. Taċċenna, wahda. Taċċenna, wahda. Taċċenna, wahda. Taċċenna, wahda. Taċċenna, wahda. Taċċenna, wahda. Taċċenna, Nimxie bil-mod. Zoskoper, mo tirit nimxie, Sur Raimondo. Għala fejn, mi. Uxek tej. Għala unidaj, xejni fara kristajer fil-direzzjoni tajba. Eżat, eżat, għara taqqa tara, xmajs.
دال بالو اللي سميتو نسيرين تمارو كل سنة وعده دول مبتيت ما يكون شخص واحد وباستا زانتيو ولا ما تراش يا وينا قوازي كل سنة مارو وفيرا نهت بيشير تفتو مدون امبوست مارو اتفاتو قابلات كوم زال مارو مارو سيد سويت هم هنا من داك الكوارتا ميتا أبالي كان سوا لانيجي إب أقوله ما أنا سويت. grazie sor Raimondo compri compri. نراك. تفتشي أي واحد يا وين؟ sor Raimondo. أنا sor Luigi ما لها. هذا جل. أكمل. ما يصير جال باتريس. هيه الكورتا ميل تصلتو. اسمع sor Luigi. vera? هذا طول داك السنيوري من البنك اللي لنا ده. أزغورش. نحسب لي أخذ قصة شيء حسرة. Il-Kanada ma tanċara u dal-affarijiet. Stenna. Stenna. Esma. Trix tikri kostum u tiġi maħna. Ma l-lejna sorri. Darba, bis darba. Kret kostum ta? Ma xej mordobni. Għax kret li ta' supermen. U għanta. U l-esse ġitni għaw, ek u għanta. Ma ġobni xo u mu. Daqse. L-esse, jenek ta' xsib ta' għadaj di t-fiskel fil-mantel, Indri. U kol, u għax il-mantel jibde t-ħollok għaw, ek u. Tistatisfenu, ma di ma nafx nisfen għara kollox. U inti taħseb li kull min jiġi l-ballu ikun jafisfen. Inti ejja. Inti tafa bil-qeda u erba drinks? Għara li z-zeffina jisfnu? Għax inti dajetla, oh! Kelli jo ġobni meta jisfraġuna. Jisfraġuna. Bil-mod, iwa bil-mod, iwa bil-mod. يكون نبلاك افهمنيك ايبا ساني عسان احنا مورو بيش نخدو قوص ما ورجع لدى الفريق انتي سابوا مالا مولو ايت مولو على فايت بيت بيش عبين نسان قطعو ينو قطع على التلفزيون ايما كيف يقلالك ويدك داك السفور شي اسمه او طلع خمس الف عشان يدا تصور سالف انسوما اندرينا مورت نشتري وجبت اللحم Taf kif għala li fwidi jux, għax għandu santa fjakka biex għatali erba kustiliera s-surwiċ, għas kontindu najdbik s-surwiċ, mela law inti ġifiri waslu xek, fejno mis-signorini fejno. Tela u fil-kamra taħħom, mis-signorini. Il-kamra taħħom, tajjet, mela għanpoġġi daġġuwa, tajjen. L-estenna mux jindarret nfoġġi, għax għandek il-laħam indri, dat it-tamlu fil-fridġ. Mbagħad il-bottijiet ħallihom li fuq il-kabord u nerfa' kollox jien ta'. Il-laħam fil-fridge, oh! Għal-kess ħaw! Biex hekk inkella imur! Mela bħal majs għax dak għal-kess ħaqiet taħt ix-xawerma tal-Kanada. Iva, majs qiegħed taħt ix-xawerma tal-Kanada. X'inhi dik? Taħt ix-xawerma tal-Kanada, susu surwiċ ħasra se taqbad nirrodara. Fejdi qalbi dalla xartijiem jew kemm se jagħmlu dan neputijiet, jien se nispiċċa xi ħamsa minnhom l-ibstar. U toħux għalih Suzanna x'emlina magħhom. Ma jsik inta lalhom il-bagalji biss. Ekk ħaġa oħra lura lehem is-sinjura Nina, għax ngħidlek ta' ma jsiqed jitħarrek u mhux se nafdaħ waħdu. Kemm ġabu affarijiet magħhom ishom ġewwa sitt xhur. Ara s-sinjura Nina, orrajt kif inti. Mhux ħażin grazzi. U ma jsi. Fejn hu ma jsi? Ma jsi qed fuq mas-sinjorini qed jgħinhom jiftħun għall-bagalji. Waħdu fil-kamra mas-sinjorini waħdu! Ara hemm fejn sinjura Nina ħamurjien. Wea law Suzanna fejn sejra mela ma jsiex it-tifel żgħir. Tifel żgħir mhuwiex, imma kultant tarbi tfal iż-żgħar jagħmel ma jsir. Suzanna, qed iġġib id-dinja fit-tar fwis issa taf. Isma' Suzanna. Ejk. Kont se nistaqsik jekk għada fil-għaxija tistax tagħmlina naqa' ta' pjaċir żgħir. Jiżbaħ din. Toqogħdinna naqa' maż-żgħir. Ha ngħidlek ilala għax jien hom Luigi ħammur il-ballu tal-kostumi. Għalli domanda lil nepotit ta' Sur Raimondo. Ej, wax minnu Robert, kemm billi ma naraq kemm inħobbu lil dak il-qampuċ iż-żgħir. Ma ġibtuħx magħkom. Għax
ħallej neħdaq xej mal-mamma tija, jalek. Iva, iġifiri, inti trit li jinnoqod babysitin sakemm intom tmorru l-ballu. U ma tarax li jimporta, għas xej jina nħobos nħobsibu, Robert. Grazie, grazie. Mela jissa, mbat nġiblek xie l-wex ta' t-tifel, bħal-essi għat-raqdu għandek. Xie kun zommu għandek. Mbat filgħadu nġu għali jina u Luigi, ta'? Ivi, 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 frosi. Grazie. Allora, allora, su Luigi, serin il-ballu, L-ħu minjaf kem taħdu pjaċiru. Ħafnara. Jina u nina kważi kull sena morru. U dis-sena għalaw Sofi u Stacy ħanħdu għammana u kollu. Ejwa, u muxieta. Għadhom zaru. Ikunu jridu jiddevertu sawa sawa tamlu morru. Morru għadu għos taħra xie pjaċiru kunem. Għastenna, allora Surwiċ. Iġifiri dal-ballu. Kulħat, kulħat, kulħat jistaj morru. U da zgur li kulħat. L-importanti li tkun libes kostum u jkollok maskra. Maskra, fimtek, hej, vart kum bizz. Isma, xnamlu aħna morru, jippermettina naqqa Suzanna taħi. Għamor nittawlu naqqa zzaj. Ima bat għan irġaw nidru taħx, su Raimondo jridna l-likil. Isa tkunu maħna, għiklu kolla b'daqqa. Kem sen kunu pjaċir mela, t-minja minnis kolla flimkien, iva. Tlaqna ħilu bħiġi xnamlu. Morru, grazie ta' Suzanna. Ma sa' bat nġibla kil-ħuċ. Ivi, fada noqodilkom jien, morru, morru. U toħbaw saliva. So, wow, sejrin il-ballu dawk. Oh, ħġbos, min jaf kemm ikun hemm pjaċir, min jaf kemm ikun hemm sfin, u hekk u brilju. Min jaf ikun morru jien u ma jsiru. Ma tarġa' bdieli, għax min jaf xi tqaċċiet ikun hemm hekk u laħam barra u nies jixxalaw u ma jridx il-ma jsir, joqgħod iħares le, aħjar le la jien waqaf. Jitċatja, għaxek immotis! Dal-waqt nibdan jitċatja, jek tiġi Suzanna u s-sibnijaw jisni l-perżus bej s-sandwich, għata kem nitċatja xtejt kem taqbis fuq l-istonku tijek. Listen, Thomas, għana tomorrow tomorrow dance, and you come with us! Yes! Nisnu flimkien u nihdu baz, eh? Iwa, iwa, dal-waqt toħdoħ il-baz, għatiġi Suzanna u s-sibnijaw mux baz nihdu, għax għata x-istoria ta' merbija. Ġibuli fil-Parlament Ewropew. By the way, who is Sue, Susanna? Esma tuff xie t-nejte. Lilori, għamel jessi ta' minn Freddy. Iwa, għabizzir, issa. Susanna, hi, issa nibtijie. My cross. O big cross, no? Bħata ġimgħa kbira. The Big Friday. Issa tefi għada. Excellent, ċaċraw, u jina sħanem ġaw, eh? Jgħadin tajjeba u ġaw, eh? Hi, Andrew, how are you? Għallin jgħasa, signorina. Ekta milli, signorina, xbħalissa mejjed biex nisparkja, u ħottin diħavin, juħottin dimin diħad, u jgħak jittripja l-ġenerator, ikun jittripja l-ġenerator. Don't worry, Andrew. Isma, Andrew, did you call it dance, no? Yes. Of course. Arax għalflek l-Andrus, mur il-dance, forse jasbuk tal-los boleros. Jalat mux il-dancing, trasbu John Travolta. In the night, in the figure, in the night, in the shutter. Oh, sweet. Oh, no. Andrew and Thomas always joking. Isma, doktor dux għalekto. Don't take for him. Għaxan dul bronzini, mi kolleg. Għandu ċandu mi ċa aramoniko, aramoniko l-lux bitċa mil-qa. Għaj ħan kelmi, ħanni maħta daw fil-ġnil, un patin kelmi fil bil-puli. Listens, listens. Use and use goes in the forest. Forest? Black forest. Forest. Trees. Forest. Butterflies. Babush. Kakatatatis. We're there, we're there. In the garden! In the, insomma, me, ghost, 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 and me, ghost.
And when youth eats, youth shall miss. Indrins me, Andrew, you say Andrew. You shout Andrews, Andrews cooks you, cooks. When we're hungry. No, we Malta. Hungry can coach that, but. I'm sure that's Europe, Andrew. Well, at least now, yes, all right. And what are you going to cook, Andrew? What me cooks? Yes. We cooks, if you need vodka. Soup, I'll do it at the museum. Soup, can I do it? Yes, soup. Soup of the museum. No, soup, no, soup. Soup talum. Soup tal ostrich. Ah, ostrich soup, yes. No, ostrich. More ostrich. Dost not the dead, the ostrich. The ostrich. Tak andur der soup. Habbal pandemic six. Habbal... Pandemic kicks. Le fluenta vuol dire. Habbal influenza, dik. Talos. Talostrina. Soppa talostrina. L'estrina, per la volta a sena, you know? You see? You see? Soup! Of the Happy New Year. Yes, so yeah, you yes, soup that. I'm sorry, I'm not understanding. Look at Frog Jack set on the dark table. No understanding. Is you fear to watch? Taħt understanding, toċ taħt bil-wiefa, għax miex ida taruk, għal t-għoz bil-wiefa sewa. Daċetwa l-menni, ta' kanekka l-mura ma ta' tkun ċakbalat kull-ħat l-istessi, kong. Listen, Andrew. Yes, me. Meta. Jina, u Sofi, ikollu il-ġuħ, Naitu Lilu Andrew Wendru Yamilu Yikon Lima Conch Pipistre Hazilu Lima Conch Mundu Dinatoria Nilla Terba Hilotella In tut multi istada fil biglietti tilfu u teħġ kien imbuslat l-imma. Għafese jere! Mosġere l-nossija! Niprofa nitkellem bl-Inglis kif nafina tal-Universiti! Jizi ta' kollu koni! Ittar, Andrew, l-Andrews basta burti studja Harvard u Harvard turkur ħarġ. Skużi ta'. Jien, ma mosġ l-Universita. Għax fi zmini, ma kienix tabdi tal-linja minna ma xtu kolor, te ti ċaħġ issa. Issa għaw sindim. Għaw sindim. Bye. Kiġmi l-għanna u vidda. Kiġmi l-għanna u jisaw li xie l-bati jena n-fuq. Kolli vikċina, għabbad l-patata, imsaha u għasila bajs. Stanna għanġib zew xru li toilet paper billef. Zew xru li toilet paper għalfi. Mux biex nimsaħ li kil-patota? Xbat. Kukot nejdek il-warrani majs. Il-patata. Tal-iskola, tal-wizna, patata, tal-ċina. Il-patota, dik li xtajna bil-wizna. Bala. Xolo għabbad il-patata. Għabbad il-patota. Għattaħħa. Tirodi. Aħsela u tfaxħili bil-borma ma' s-soppa, ma' s-soppa. Borma ma' s-soppa. Wara bat-bara ma' taħlaq ilix. Għax naħar uwa? Mux naħar ebbis, jikollu naqtalek ismek minn fuq il-reġistru elettorali, ma' s. Tista taqta, għax bodin għafdal ħat. Oh, ma' importanti, ma' xorta naqtek, ma' naqtek mil-kaċċa ta' s-soppa. Ne, ma' taċċa ħallini, għax jett ma' kaċċem, għabbati jett għandi kuna indri. Għara fil-teċċa, ma' jgħu għu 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 għu
inqataħħu rodi-rodi. Nitfaħħa ġal-burma ma' s-suppa. U nuqot attent li mu naħraqiex. Għax jek taħraqa? Naħraquwa. U taqtani mill-leġistru. Elbis. Fibdek. Elbis. L-laħwa għatini jidok ir-motion jew xejn. Promotion. Ejwa. Promotion. L-laħwa kem tħallu? Il-ħa, ma' bżal. Ejwa. Tixraq l-ġri. Tixraq l-ġri. Insomma. Jidħol jħol mi jgħom. Ma jikbi fuq ekdak fuq ġuntu. Fuq ekkredi fuq. Mela nistamun nibda xol? Mela minn s-salen. Majsi. Isir il-kok. Left, right, Maħaqni xin muldal bal-ballu u niddiskla wahda prometu zetlo u mela ma nistax. Għanzi s-samuran tal-Bronx, jinsib il-crash jenegdu crash, sib li kustum. Iwa ta' kreti d-dendel biex il-bisu l-imma. Nibdew ta' bella l-lejla tal-ballu Andrews. Kif għajt nowdem fuq dak il-mifaħ ballu li għalli s-surwiċ. Għax la jkunem pjaċir, jkunem pjaċir, ta' u jien ismi ċabsa. Għat fħajti f'da snin kolla, għat ma mort niddeverti ximkien, kem jien għarjeq da. Skont s-surwiċ maġbiċ pjaċir jkunem. Issa kikun mur il-ballu jien ma nħuġ pjaċir. Mbatt jarani xaħat, u jmur jajt il-majsej, u nġif li ċabban kwit. U mux jaħjar le, ma mmur xejn. Mara kollo xinet l-signoranina li se noħdi laħseb it-tifel issa. Iva, iva nafx namel. Ma ta' nix nasal xej il-bambin, kultant jaħdem maħi. Mela, mela flok it-tifel jiġi għandi l-signoranina nedila. Iva, immur, stenna. L-majsi nejdlu li jinsejra għanti l-signoranina, se norqotem u nħuħseb it-tifel babysitting. U l-majsi jinħallilu maħħum isriħ. Imbagħad imur għandu s-signoranina u lilha nagħdilha, jiena naqa' ma niflaħx. Ħallih ma'hom is-surwiċ għax jiena ma niflaħx. U jiena nkun kif jgħidu l-Ingliżi free u kun nista' mmur il-ballu. Suzanna tħaddmu moħħha. Issa ħa ngħid il-majsi ħa ngħidlu ħajkun preparat. Majsi! Majs! Aw Suzanna fit-tkina! Fejqiet fil-kċina? Ejwa. ċen tagħmel? Esta qed tiġbora. Tiġbora? X'qed tiġbor majs? Is-soppa. Is-soppa? Mela s-soppa tiġbora? X'tiġbor? Majs ġiħkem hemm ejja law ħankellmek isma'. Ejja ħdejja, ħanejlek xi ħaġa. Aw Suzanna. Hemm x'għandek, hemm kif il- Dak il-ħwejġ hemm fejn ġibthom x'in tikraħ. U hemm x'għamil, xi x'in tiġbor. Għax inti ħareġ qadja. U ħalla li nħossib il-kċina. Mort innisel il-burma minn fuq in-nur, ħassejta taħraq. Marret li mintula fl-art u saqed tipprova niġbora. Iva allura tiġbora bil-pala u l-iskupa, mela aħna ħniżer biex niklu s-soppa mill-art majs. Iva allura tħallija tinħela, tgħix kemm magħquda bil-ħaxix u fija kull biċċa li ħamtaq sek. Iva veru, Andrija fisajjar, imma mhux hekk, darba ħraġ barra plattina jew xi ħaġa, waqgħajt ħafna. Kważi kellha. Insomma, ukoll. Mela, jiena mhux għas-soppara, ħanejdlek ħankellmek. Għax jiena rid ngħidlek fuq għada, għax jiena għada se mhux se norqod il-mezzanin ftehimna, se mhux se norqod id-daħar ġifieri, għax is-sinjoranina tidni noqgħod babysitting ma' Robert. Sewwa, għax huma sejrin se joħorġu insomma. Sawa. Allura jien se norqod hemm. Kemm nista' nixxaħxaħ mal-hemm ħadda waħdi inkun għal kwiet. Majs mhux tixxaħxaħ moħħok hemm. Aħna s-soltu nejdu r-Rosario u inti tixel xemma l-San Basilio. Mem xemma għada, għax inkella tħannini moħħi fejk, ma t-murx taħraq ximkien. Tħanna? Għalli fejdi. Tixel xej. Daħna l-San Basilio bla xemma jorqot. Bla xemma. Permessi moħħi fiċkina, għax jek tiġi, jek jġi ndri nistanet li maħmula tijaj, għamur inkupri, no? Mela, imma mux bil-pala, mur iġbora, ressa nġi nġi. Mux bil-pala, bli xkupa, ejwa, għalli fejk. Issa nġi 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 nġi
Għasib, mela majsi, maħħem isra minnu, jinaħda għalieħ, sem kunanti s-signora Mina. Issa wara li kell, immurant tal-kostumi, nikri kostum sabiħ li jattini mir-rasi sasaqajja, u ma jarani ħadd, u għada, Suzanna twur il-ballu. Issa għamu nejn il-majsi, għax daqsi għabbad man digestjoni, ftik il-soppa. Għajna kifajiet, għajna eksew, u majbalu l-ballu u jina maqfu ġodari. Għajna dak zmin eksra Rajmon kien kont nixxala, ma konx nitlefu kazzjoni waħda, ma kienx ikun hemm ballu li ma kont nitelfu, ma dak zmin. Għanetta, kikun kolli nsib xi waħda ta' kumpanjani. Nitħajjar un po' xi xejn nilbes maskla u ħadd ma jarafni. Ma se fejn ma ħadda, ma se indri. Mu ħadd. Wa sar sa Rajmondu, skużuni, tom għalek la dalwati kollest. Ma xejn ma ħadd. Ma Suzanna qiegħda fiċkina. Indri ħareġ qadja. Is-sinjura Nin Osterwich marru sadur. U dalwaqt jaġgħu nkunu għaw. O l-istejxin u Sofija marru fil-forest ifittxu l-mux. Isma maħs, kif maħat. Għandi bżon pieċir minn għandek, bħad sa ma jkun jabħat. Fajjar sur Rajmondu, jenħalqi, dejja maħlu, metan kurri qed. U jek taqtej nifdil bieċa xol. Għandek ħames li r-regal. Ma l-ħames li r-raqsa bil-kamra u nifuta ma l-oppozizjoni! Fajja, fajja, sa' Rajmon, fajja! Isma' Mars, fajja, nixti ek jissib li waħda biex immur il-ballu. Għal-ballu? Għal-ballu nsib li waħda sa' Rajmon. Basta kli maħatna. Inqabat il-loħti, ta' jitzken nisporzu tal-lajf sa' Rajmon. Basta kli maħatna. Ok, ok, fuq da' sib serra rosi. Allora, il-loħti. Itti għamess li juħra? Mwanki iktar. Viru? Basta sportzu tal-lajf bifettej. Sabi sport! Bejnijiet nasun Rajmondu. Il-Ferrari laqqas tibda fil-ġiri moħti. Raħal kellu tiġriħ. Allora l-medaxa? Mwveda, klimma. Ok, ok, sara prosek sa Rajmondu. Ndita, ok, jatta ħamajs. Ok, sa Rajmondu, ok. Ittek marix nisma iktar, ok? Ok, ok. Jatta ħamajs, ittek, bħuċċan għudnejja. Aħu? Il-barma rajt majsa. Oj, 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 oj! Il-barma zgur, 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 zgur. Uuuu! Majs. Fuq esmeraziz? Majs, jek jinsib girfaz, girfazira ma li zera fuq il-barma majs. Lest il-passaport, għamel il-viza xa Zimbabwe. Aħu, mil-barma. Sera ħu, sa kendri. Il-barma fuq esmeraziz ma ġrona xejn. Toġu fija ġrona. Ikel, hefsax l-istonku, bel-ġoħjen. Għandu l-istanku jirritlis biex ikon bil-ġoħin kollu ti xekja, mux bil-ġoħin. Għamu, għamu, inti kemmin daħal daw fil-kamera, ommu, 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 naqleb, ħalli forzi jibret naqra sa' kemmin l-effu. Jinn naħseb jarfaj nisbu xaqla bax nibtiru jie. Għahu, so għaj motaw. Kiftehna mabs. Miftehmin? Mila. Edila. Edila. Għahda fil-seba mnufs. Tiġi għaw bil-kostum net. Umru ballu fremki. Tiġi nibsa billes bil-kostum. Ma nara fim tesħa, għasu Rajmond. ħamsa jien. U għax roħti. Tajja. Grazie, sora, ħarrif, ħalli fidi, ok. Nepoġitek li għedin fil-bitħa. Nejo, fil-ġnej, fil-ġnej, marru jgħu. Għammu naru. Bitte kulles, da' li ma' xiex għajatina, għax bieċo. Ok, sora Rajmond, ok. Għalix kartu mala. Ok, ok. Ma' nufxek se boħx il-gusto, fil-kos kalem jinta għamma mundi kallu wunski. Ħamsa u għaxra jagħmlu ħmistux. Ħmistux il-lija. Ħadd ma jmess ċentieżmu minnhem għax ħadha fil-ballu nilbislu tamara u mur mija jien il-ballu. Nikkwista ħmistux il-lira u xarba whisky tajba minn fuq daru. Żgurek jew hekk, Suzanna sejra tulqota tis-sinjura Nin u jien nista' mmur il-ballu bil-libertà. Mela għada, majsi, mur il-ballu! Majsi! Tejda, għal-pista sa jibda l-ballu? Jien
Inna najdi jint muntun, imma mux muntun, inti muntun, minna bluta ratta jibda li muntun. Dita di rako, dita di rako, pa, dita li, dita li, dita li, dita li, dita li, dita li, dita li. Ċertu nies, laqqas jimxu ma jafu, aħseb wara kemm se jisbnu fil-ballu. U inti aħna lina mhux xorta, nagħmlu xogħolna ħallasna u barra s-bislim. Mid-darba wef. Hemm aktar ma jkun hawn nies, aktar xogħol għalina. Min jaf x'taħwit ikun hawn bħallum. Ħadd ma jara fil-ħadd. Konfundix. Il-maskra tatti ħafna d-nubiet. U anki uċieħ karoħ tatti, laqna nkomplu ġewwa. All right, Sleeping Beauty. Kemmek tħu gost, Luigi?
كل ما تبدي أقرب مستمين يكون قادة فوق شويك بيش نرش كوستوم هالبيت رح نايد لك دي السنة فيرا شرق لك الكوستوم ما تفلقتنا ريا وزاد اسم السولتو فيرا وفي السالة الأخرى أكثر من اسم السولتو والأسرة في الهاتش كلها توتش مهبب المسكرة اسمها نسبرا ليون أطرو بيرتا شكي أطيب كنش كم تبانك يا الماما ولي مش لو الدربة لزميتو مسكينة سوزانا كانت تزمونا وكل ما طنش تفلح قالت له إسا مش هاو قدي ما تشي مرة نهتو ترينكي هور شي نهتو دقا تاي نيل صوفي ولستيس أحيار تاش مش هو سانا دقا أسد شعال أمي ما البار وهاليوم هاي هدو قوس مش خولي داي قدناو ملي مش حمولو في تشوهم لا لا ايش هاي مش فرجة انت تسمى داك البيولي اللي هليتني وحدي عشينا more attractive for the boys you know اسمع يمرون هدو درينك اهرا صحيار لي هدو رست عشي درينكت يا بني في تدزي فيروتا نحسب بحيار enough drinks ويفا احنا we're here on holiday اجيتاو مانينا ولو تافلي مرايتوش اللو أنا مورنا دانسي ونينا ولويجي مرايتو شزيات نايس هولي وحنا أتمرينا كوستيوم بارتي لايك ديز بيروتا أنكا الكوستيوم سبيحة حفنا مسكينة أنكي لراي حليتو واحدو يتريات اتخوم وحنا جيت الدانس نيوفكا مو شايكي طافي زي جاري كان ادين حسني اسني بانور الكوكا جديش تفايلي التوقت زبيوي تشموت ده اصف ورا نتاني كشفور هاي My name is Maximus of the Gladiators. And my name is Drusilla. Yes, that's what Otre is. Are you alone? Let me start home alone. He's the passion, best the passion. You like? Do you want to dance with me? Or with me if you want? Don't save him, Mavera. Yes, very nice. Shall we go to the dance hall? In hall? Kollo shimlahla handisi with the doublets. Ma down the ranch as down my own issue did this club at that time. Hanis salla fucking salla blue. Yes! Okay, let's go, baby! What? Let's go, my baby! Leila, you put your hound is aiming. Babies! Not the dog, baby. As now I want to no one running in. First we dance, then we drinks, then we make the patatas, then we hold, then we make the baby a coming packer. As takan at mamot. Yes, very nice. We go in the disc locks. Ooh, middle alp tree. Give sensor jitra leila. Ooh, yes, very nice. Stereo and loop 2-in-1. Stennini, stennini, albi. Il vera etnico good time. Sawa alehum maisita linti sporzu ta life. Iiii! Lili mo xallum titarani ta! Axar sniminu! Kontingjene nirraha kollu al-warajja! Bejnit nasa l-kappellanġi li taħalandi biex birek! Iiii! Ina bħajti xalaj tu d-deverdejt kemfla! Imma xebba bħalik għadmajt għajtmaħħa! Uwanka jita sur Raimondo! Ta talik dik daċi ta ċaħlija! Ma ta kadek taħaddi mil-fjarti! Fera ċajtira, tiċpuf kollox il-majsi! Fera, nixpuf il-majsi! Fula maqsumaj, tiċpuf il-wiċ mit-tul! Nħata fuq ma taċ tiċpuf! Pero majsi juda xaj superstar, mux bħali! Jindem li ċajta, jindem al-negra! Ule, il-majsi l-dinti rigata li laqqani miħek! Vervo! Raimondo! Ma! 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 Ma!
Isma qalbi għani lex namlu, tix tintefa bil-qedem, mekara tistennini, immur nġib lek drink johra. Ida zgur, isma la sabbur nġib drink, għarandu xaħġa xin naqru, għaxi sajetni fjakka ta. Mela le qalbi, issa nġib lek, imqalbor sa ċiċċi. ċiċċi għal-bradella, isma, ġiħsib t-lili, jina xe kisraħobz bizzejtu l-konserva rrit. Xibasla tal-pikles jew ġbejna tal-bżar, mela ċiċri, ċiċri mur bjan pjazza reġina, biex tara fil-ħabi, mela li li xkun waħda. Ma kem jox buni li xtiċċaj ta' bħale, mux kun ħad bil-kettum. Isma jen bis-serita jettejt jek ta' mux biċċajt, għaxi li ċajt ta' bħadu. Isma, tafli mħetan kummijek, inħosni għaxar snin jisar millin. Ħazina xatolek il-pensjoni. Ule, qalbi, ullin ta' t-tekwek, Ġiġi! Issa nintefa bil-qedem hekk, u jien nimkun inġib lek drink, wakki xi ħaġa xtiekol baħbu ħadd. Ejja, mod! Stennini qalbi! Ida żgur, hawn nibqa' nistennik! Għax ma jmurx jinġabar ħasser ħjam ta' sawra, mela jiġi l-ballu. Għarijenu kiex mort għamilt bidejja ġejt il-ballo ma' s-sur Rajmondu. Issa li kella tiġi s-sinjura Nina u taħrafni għamot mux tejt il-Suzanna. U nitħol fxie xaban kwieti? Aħju nil-bezdu n-naċċuri ma' mux għaddi xaħat jaħrafni. U nitħol fil-basla bla ma' nkun irri. Nemx taħamil issa nistenna u ikenne. Għanda sigarelli di? Naħseb għaddit mil-mugna li tqattal gazzetti. Ajba. Tejdi qalbi dawk iż-żewġ turisti fuq id-diesel jaħdmu. Kif malbuni, waħda titmiss li rriġ, l-oħra titolli li d-dublet, l-oħra tiġbetlaw, l-oħra tifitni malar, u batti xutjani, il-ġabijis, u għabnet, dittejdi, di kankan, kodna mill-la fejnu. Aħħam, zaħjan nistriħħan uħu l-enerġija forsi. Bela se jibda l-paġin tal-ġimgħa l-kbira, jgħu. Aj. Bela għadhom jizistu nisbħal dawlu, għadhom jiġru barra. Iju, insomma. Jina għed li meta niġi għaw nisfe ma kol mara li għaw, bissa kera u mux kera, u sabiħa u kera. ċarta jgħu l-nisfe, no? Ijwa, isa lasta ta' xkupa, isa pavaljon imrember ma laħblu tal-festa ma' kollil ma' jaqta las ġowa. Abis. Wahdek lo. Inti tara xaħti għax kull wahda mux wahdi ijek. Irrit najt. Mux wahdi eħeta! Ivi, għaxina singulta, inti singla. Tasku! Isma, frix kif edina, għadni kif Fortnite wieħed drink immorru noħduħe. Le! Jekk għandek tieħdu morħudu waħdek xi, jien issa daqshekk drinks, daqshekk! Kemm qisu ndriedu biex x'aħta tiegħu ma jistux ikun għax indri mhux ta' qudiem in-nies. Mirġiba di. Nanda biex tiftaħar is-soltu nofs ta' kelma u jiġu l-ewwel in-nisa. Hemm bżonn nagħmlu waħda ta' Spartacus. Isma' sinjorina, min tix taraf mi x'qed nirrappreżenta jien. Għandek santa tal-Golgota inti. Ikun wieħed bil-lasta hekk, il-Longinus. Dak il-spol! Min fuq iħadu għadi! Għalek bil-lasta x'ma seta x'inħodnar! Tistaħadek! Isma' sinjorina! Il-laħwa kemm għandek idek ħafifa ta'! Skużi sinjorina! Għasja bizlek il-sili. Ibda li his, ma toġba basita! Ma missejx! Ma tixtix rob! Le! Mela tix! Ikollok! Le, duġħaddi, hibbisej! Le, tini ċansi nejdek xie kollok, peta jkollok, ħajkollok, mija ħajkollok. Ikollok ta' mezzoċ passi sfin. Nisfe! No! Għalax fi biex nisfe li ma tarax! U ma ta' qasarit forsi kem tiswa d-dinja u nirfislek il-kallu. Le, ma tarax! Biex ru
Joseph, Alessandek, is-surmasta ta' sfinta Malta. Issa neħdlek jien kif namlu, issa neħendiljak bil-ġentilezza kolla. Ejja! Tifa! Għax iċċara l-burli! Għalli kolla u metan kurraj kullim kien Mmurraj iddar Issa tafsa namel Mġaw kiena wahda taf kien taf tizzeglek Għan amel bħala Ek, għan ara nafx Oh, il! Kħeku per konuta! Tandini, nis! Impuġġi rosi taħt il-bagalja tal-budget li duk indrinki jekk mhux hux ħadd maġun bl-istess sustanza tiegħu daqs kemm huma għamul bl-addoġġ u kemm jixbu hawn xi ħarina ħej bissibli indriġ il-ballu u kif jista' jkun ma dok is-Sur Rajmont minn fejn mhur iġibu l-whisky minn duk tal-mirukli jew tal-ilma li jsir whisky x'affurijiet dawn għaliex mort għamilt bidejja nistħajjilni jisni Simoncini. Ma nuf xaħalix, għajur ndabbarru s-lej, id-duru ninzadu l-kostum minn fuqi. Għax teħġ kim għalli Pawlu tal-kostumi biex nibżalu għalih. U fil-ħodu marrak ta' s-salib, irrit nuħodu l-lura. Ek naħmeltu għan ndabbarru s-lej id-dur, u rħilu s-surraj mondu. Għaw, zinzla ta' qalbi, skużani għajdom tal, imma kull talba nasan nofstrija. U għandek għoni t-ni ta' t-sam taqba, nalġalura. Ma flaħta li ġaħana. Ma jiportax, Sur Rajmondu! Wisala, għasajlek mim li jattazza u kol, pawzer, xtaċi reċa ruħata. Evviva! Issa ġakar garizzajt, evviva! Evviva, bċajta! Issa, mis saħalik bċajt Sur Mundu, hej! Ħares! Ġijim ħan uħdok il-tazza, hej, xtuqt tirtriħat. Jatsa, għalbi. Veru! Il-ħijama jissisa ta' teħriga! Tal-sbur di teħriga, laqani miħek, mela. Veru, għallura teħriga ta' flus! Tal-sbur di teħriga ta' flus il-ma jissi mela. Għandu bżon miskin ta' laskam għandu problemi! Mi? Ma jissi għandu problema finanzjarja? Jek ta'ta! Għandu ħofra fil-finanzji iktar mill-li kellha l-kaxxa ta' Malta! Qabel ma laħadax jismu għaw li jiġi mill-isqof! Kif? Imma ma jsi dejemna fuq nidem li jibżal solt? Ima jsi jiva! Imma dik il-flashketta li għandu leta! Taf kif ġabitu uġ, bit wahda wara! Ulo! Uħra qoddim! Mim, Susanna! Mela! Susanna u le, mara nafa jimara bil-aqal, bħata nfoċ, bla doġ dik! Nekkin, etta! Imma dal-axħar etta tija dal-nifax ta' kufi morri nizaw! Ekkun xim tobla tal-lejber li ma tmuġ, ma nafxa għalijin! U subajet għaf kif għattatu mu dal-biljetti għaw, u broxa għanfet għaw ximni faħumma, għazgħolina. ċaħal? Jina nix taħan di minn fejta. ċkiku nejnina xidja majsi. Jumma da kif għalli fil-għawni. Fħal, għazgħi metri xeppa. Għazgħol, għazgħi xeppa, jemma għandix tfal. Ma bejnietta taħ, għax nħuħsi bitfal taħija liħor. Għax il-maratiju mażda liħor bitlu mu għieħt minn dawn għaw. U da' li ġib norma n-nu il-għaw klandestini fuq l-laneċ, ħarbitlu bijaw. Mela dak, iġibu kimmina li għaj li jibatom. Jinn il-papa stal-Gregi għamil bijom, il-samma bħu għed minnu ħarbitlu. Kif skantajt jew nix-xifli.
Lini għametti, liktar b'nidem ferħan fuċċetti. Mhux veru, għalhekk inħobbok jien Sormondo he! Allura, isma, kif ikellek toħodni toħodni! Isma x'għallek! Ta' żgulli nieħdok! Imqarf l-impjattare xi klaċċ, imma mi għadu nixtax tikkontaminar kompost. Issa mmorru flimkien di darba l-bal u niċċelebraw njodu grok flimkien. Iva niċċelebraw! Imxie għalbi! Imxie niċċelebraw Sormondo, Laqda tagħna, il-ferħi għadu mħos. Skorra bħal kbira, jirrebħata għarati rġa tkun. Mmorru! Laqna mmorru! Għanħaffef qablek jien, ta'? Mxie qabli Sormondo, Ejja qalbi! Forsi jaqbadni u niċċelebraw id-daħla tiegħi fil-faċċina ta' korrettiva Santa Monica. Ieħra mela tlaq Sormondo! Imxi ħija morru! Zom naħlo il-distanza, mister, ek joġbo, gisma, issa sfinna bizzejiet, ta' sajina, ħammu lejiet dar. Sfinna bizzejiet, da' kapitajzer, da' kull ma' mitna għata streċi, għawħasra jien, xkullwa, insomma, triċi nġib lek drink. Le grazzi, minister, nixropa jan, naħseb immu lejiet dar. Ummi, nispera li mux il-fuċi l-qed naħseb jien, għaxek kienu għek, ma' mawla tijaj. Għajja ħamġib lek, sen ġib lek. Le, ara mister. Ġinibru.